Ħamid Fawaza Saad żagħżugħ ta' 22 sena mis-Sirja li jgħix Kerċem ċessaq fil-qorti ta' Għawdex mixli li weġġa' żewġ persuni f'argument li seħħ fil-lejl tal-Erbgħa. U wieġeb mhux ħasi għall-akkużi miġjuba kontrih quddiem il-Maġistrat Simon Grech. L-Ispettur Marja Xiberra sal-prosekuzzjoni qal li għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija, il-Pulizija rċevit rapport dwar argument fit-triq San Dominka fir-Raba ta' Għawdex. Meta l-Pulizija marret fuq il-post, skoprit li kien seħħ argument bejn grupp ta' Sirjani. Aktar tard ġew informati li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex iddaħlu żewġ persuni bi ġrieħi ħfief. Il-Pulizija arrestaw żewġ persuni relatati mal-każ fosthom lill-imputat. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni spjegat li l-akkużat allegatament għamel użu minn katina tal-ħadid waqt l-argument u laqat lil wieħed mill-vittmi. L-investigazzjonijiet waslu wkoll għal filmati u ritratti li juru l-inċident fejn jidher l-imputat jargumenta ma' membri tal-familja tiegħu stess li jgħixu Għawdex ukoll. Id-difiża talbet għal-ħelsien mill-arrest iżda l-qorti ma laqgħetx it-talba u Asad ġie ordnat jibqa' arrestat. Il-każ ikompli. Mara li rrappurtat lill-eks raġel tagħha talli poġġilha trekker fil-karozza talbet lill-qorti biex tirtira l-ilment kriminali għal ġid tat-tfal tagħhom. Fil-qorti ngħad li l-inċident seħħ wara li r-raġel sar jaf li martu kien qed ikollha relazzjoni ma' xi ħadd viċin tagħhom. U beda jibgħatilha messaġġi ta' theddid u insulti fuq il-midja soċjali iżda kien kooperattiv mal-pulizija anke dwar it-trekker. Fil-qorti, iż-żewġ partijiet infaqgħu jibku kif l-avukata tal-mara qalet li xtaqet tirtira l-każ. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadja Helena Vella wissit li r-raġel li fl-ebda soċjetà mhu aċċettabbli li wieħed jassess lil martu b'dan il-mod. Iżda ddeċidiet li twaqqaf il-proċeduri wara li l-mara qalet li ma ġietx influwenzata u kienet qed taġixxi fuq il-volontà tagħha. Waqt li l-proċeduri ġew mitmuma, il-qorti ordnat ddivjat fuq l-ismijiet tal-koppja. Ġożwil Galja ta' 46 sena minn Birkirkara ġie kkundannat 9 xhur ħabs wara li naqqas milli jiffirma fl-asta tal-Pulizija kif kien obbligat li jagħmel bħala parti mill-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest fuq żewġ każi preċedenti. Ir-riżulta li Galja li kellu jagħmel dan fl-asta ta' Birkirkara minħabba proċeduri li bdew f'Settembru tal-2023 u oħrajn f'Ottubru tas-sena l-oħra inqabad li jikser dawn il-kundizzjonijiet ftit wara li kien għadu kif skont pina ta' priġunerija. Il-Maġistrat Gabriella Vella li semmet il-każ innotat kif Galja għandu storja twila fejn jikser diffru mal-ġustizzja. Bil-kundanna li ngħatatlu tilef ukoll żewġ garanziji personali ta' 1100 euro b'kollox. Waqt li l-Ispettur Omar Żammit mexxa l-prosekuzzjoni, l-avukat tal-għajnuna legali Silvan Pulis dera l-akkużat.